Fit-12 xahar li għaddew il-Valletta Cruise Port kompla jsaħħaħ il-pożizzjoni bħala port Mediterranju ewlieni għal passiġġieri u l-linji tal-cruises bżida ta' 22,000 passiġġier u 29 vapur fuq l-2025. Bi pjaċir nħabbar li kienet sena waħda rekord għalina, kellna 385 vapur li ġew Malta li ġarrew b'962,000 passiġġier. Dawn ir-riżultati nkisbu f'sena fejn il-port il-kbir ikklassifika fl-ewwel post, punteġġ massimu ta' 100% bħala l-isbaħ port tal-cruises fid-dinja. Da sar studju minn aġenzija partikolari u għalina huwa ta' onur kbir, riklam kbir għal mhux biss għall-Valletta Cruise Port imma riklam kbir għal Malta. Mistoqsi kif Malta tista' tibqa' destinazzjoni suċċess fl-industrija tal-cruise liners, is-Sur Xwireb qal li s-sostenibilità titlob li ma nħarsux biss lejn in-numri imma li kull vjaġġatur ikollu esperjenza tajba li enfasizza hija l-aktar fattur li jingħata pis fil-klassifikazzjoni ta' kull destinazzjoni. F'dan l-isfond qal li l-industrija tfittex infrastruttura tajba, faċilitajiet aċċessibbli, servizzi loġistiċi professjonali u għażla tajba ta' eskursjonijiet fuq l-art. Spjega li l-Valletta Cruise Port wetta eżerċizzju mal-linji tal-vapuri biex il-preżenza ta' cruise liners fil-port il-kbir tkun mifruxa aħjar fuq il-ġranet tal-ġimgħa u bekk l-industrija tkompli tħalli effetti pożittivi fuq l-ekonomija u l-komunitajiet lokali. Aparti jekk semma l-preżenza ta' vapuri iżgħar li jintużaw minn passiġġieri li jfittxu l-kwalità u l-lussu, ħaġa li qal mistennija tirrifletti fin-numri ta' din is-sena fejn huwa mbassar li jidħlu aktar vapuri fil-port il-kbir waqt li n-numru tal-passiġġieri ser ikun bħal jew ftit aħjar minn tas-sena l-oħra. Li minn 385 vapur, is-sena dieħla jkun 435 skala biex niftehmu li ħajġorru l-istess numru ta' passiġġieri. Kif kont qed nispjegalek minn il-numru ta' vapuri kbar ħajonqos xi ftit, però ħajżdiedu ħafna vapuri li huma ta' aktar kwalità u ta' aktar lussu. Ċifri internazzjonali juru li l-vjaġġar bi cruises ta' lussu ittriplika mill-2010. Xejriet oħra internazzjonali juru li l-industrija tal-cruises qed tkompli tattira passiġġieri ta' kull età, l-aktar mill-ġenerazzjoni X u l-millennials u l-età medja tal-vjaġġaturi hija 46 sena u nofs. Bħalissa hawn aktar minn 400 cruise liners ibaħħru bil-flotta mistennija tiżdied b'aktar minn 75 vapur sal-2036. L-operat tat-terminal tal-cruise liners f'Malta illum huwa mejjun mill-fatt li l-Valletta Cruise Port huwa parti mill-Global Ports Holding li operaw 32 port ta' cruise liners fi 19 il-pajjiż u li bejniethom jilqgħu aktar minn 22 miljun passiġġier fis-sena.